Fl-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Tgħidu li daxkien bir-roża llum mhux għax baby girl sewwa. Imma għaliex fit-tielet ħadd tal-Avvent bħalma nagħmlu fir-rabaħat tar-Randan f'dawn il-staġuni ta' tħejjija ikonna waqfa ta' ferħ. Illum it-talb tal-Knisja għandu din in-nota sabiħa, in-nota tal-ferħ. Fil-fatt ordnajt it-tamburlini barra wkoll qed isemgħu. Nagħti merħba speċjali lil gruppi Familji Nsara, nirringrazzjakom tal-preżenza sabiħa tagħkom illejla u l dawk li s-soltu jiġu għal din il-quddisa wkoll. Qegħdin qrib ħafna il-festi tal-Milied tradizzjonalment Malta fil-15 ta' Diċembru tibda dak li aħna insejħula in-novena tal-Milied. U għalhekk aħna nibdew dan il-mument sabiħ ta' tħejjija ejjew ngħidu din it-talba li kienet ħafna l-qalb San George Preka u nitlobkom ngħiduha flimkien irrepetu warajja. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok kemmi sempliċi imma kemmi profonda. U aħna għandna bżonn lil Alla biex jaħfrinna biex bit-tannieqa tal-maħfra tiegħu jagħtina l-paċi u l-ferħ. U dawn huma doni li aħna nitolbuhom ukoll għall-familji kollha. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti taf bliema fedeltà il-poplu tiegħek qiegħed jistenna il-festa tal-Milied. Għatina nitolbuk li seħħina naslu għallena bla qies li nġarbu fit-twelid ta' Sidna u li b'qalb ferħana niċċelebraw dejjem b'solennità qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofonija. Għajjat bil-fer ta' qalbek, bint Sion. Iżrael, samma leħnek, infex filena u ifraħ b'qalbek kollha, bint Ġerusalem. Neħħa il-mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik. Keċċa l-edewwa tiegħek. Is-Sultan Iżrael, il-mulej u f'nofsok ma jkollokx iżjed ħsara minn xiex tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalem, tibżax Sion, tħallix idejk jintelqu. Il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li jsalva. Minħabba fik jitenna bena kbir. Fimħabtu iġeddek, jinfex minħabba fik fajjat ta' ferħ, bħalli kieku fjum ta' festa. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Alla is-salvazzjoni tiegħi. Jiena nittama u ma jkollix mniex nibża. Għax qawwieti u għanjieti u l-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Ngħidu flimkien
kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Roddu ħaj lil-mulej, sejħu ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li ismu huwa floli, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. Ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ għanni int li tammar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Tini qari. Qari mill-littra ta' San Paolo l-Apostlu lill-Filippin. Ħuti, ifirħu dejjem fil-mulej. Nerġa' ngħidilkom, ifirħu. Il-ħlewwa tagħkom ħajkunu jafuha l-bnedmin kollha. Il-mulej qorob. Tħabbtu raskom b'xejn. Fit-talb kollu tagħkom itolbu u uru lill-Alla xi jkollkom bżonn. Użu ħajr. U slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj. L-ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi, għax il-mulej konsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien, in-nies kienu jistaqsu lil Ġwanni u jgħidulu, mela x'għandna nagħmlu? Huwa kien iweġibhom, min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn u min għandu x'jiekol jagħmel l-istess. Resqu wkoll xi pubblikani biex jitgħamlu qalulu, Mallem, x'għandna nagħmlu aħna? Huwa weġibhom, tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmisskom tieħdu. Staqsew ukoll xi soldati u qalulu, u aħna x'għandna nagħmlu? Huwa weġibhom, tisirqu lil ħadd bit-theddid jew bil-qerq tagħkom u jkuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Il-poplu kien qed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabgħod qal lil kulħadd. Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu u jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija u jiġbor il-qamu fil-maħżen tiegħu, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix. U b'ħafna twissijiet oħra kien ixandar lill-poplu il-bxara tajba.
il-kelma tal-mulej. Tifħir li Karita. Fil-bidu tax-xahar kelli mmur l-Albanija għax-xogħol l-istbijiet temmek stidnuni biex inkellem lis-saċerdoti u lis-seminaristi u kif kont hemm flimkien mal-Arċisqof ta' Tirana Durres George Frendo, Dominikan, Malti bħalna, għamilna vjaġġ twil 3 sigħat lem u 3 sigħat law biex immorru fejn hemm tal-mużew f'belt isimha Korċa. U f'din il-belt fejn is-soċjetà tal-mużew għamlu kulleġġ li qed jagħmel ħafna ġid liż-żgħażagħ tal-post. Għamlu mużew ta' ikoni antiki għaliex l-Albanija qabel saret fis-seklu 20 f'mument ta' traġedja kbira l-ewwel pajjiż uffiċjalment ateju tad-dinja qabel ġrat din it-traġedja lil dan il-poplu għażiż. Kienet komunità u kien pajjiż reliġjuż ħafna ta' tradizzjoni orjentali. U f'dan il-mużew ta' ħafna ikoni sbieħ kien hemm diversi ikoni ta' San Ġwan il-Battista. Ħaġa li laqtitni hija li fl-ikoni li rajt fl-Albanija xi ħaġa li qatt ma kont innotajt qabel, San Ġwan il-Battista huwa ippreżentat bil-ġwienaħ bħalma hu San Mikiel jew San Gabriel. U l-gwida esperta li kien hemm tal-mużew qedtilha tal-mużew tal-ikoni qedtilha x'inhi di l-idea. Qalt li għax fl-Orjent fit-tradizzjoni li żjed ortodossa San Ġwan il-Battista huwa il-ħabbar tal-miġġja ta' Ġesu. Huwa bħal anġlu tat-Testament il-ġdid. U għalhekk ipinġuh bil-ġwienaħ. Fil-fatt il-Vanġelu li għadna kemm smajna u li qralna Monsinjur Attart jgħid din in-nota lejn l-aħħar b'ħafna twissijiet oħra. Ġwan il-Battista kien ixandar lil poplu il-bxara tajba. L-Evanġelju, il-bxara it-tajba. Nistgħu ngħidu li dan il-profeta li Ġesu isejjaħlu l-ikbar wieħed li twielet minn mara huwa evanġelista, wieħed li wassal l-aħbar it-tajba, il-bxara t-tajba lill-komunità. L-aħbar it-tajba ta' Ġwanni, dan l-anġlu tal-Patt il-ġdid, hija konkreta ħafna. L-indiema li uħabbar u jgħid jiena ġejt biex inħabbar mamudija tal-ilma, mamudija tal-indiema, twassal lil min jersaq lejh biex jistaqsi mistoqsija konkreta ħafna. Mallem, x'għandna nagħmlu aħna? X'għandna nagħmlu? Mela għalkemm qed ikellem lill-qalb ta' dak li jkun u kulħadd qed jgħidlu x'għandna nagħmlu, wieħed jifhem li mill-qalb
irridu inwasslu il-ħajjitna għal deċiżjonijiet konkreti. Bħalma tgħix l-imħabba fil-familja. Inti tibda il-ħajja miż-żewġa b'dik il-kelma ċkejkna, iva, irrid. Is-saċerdot jistaqsik, trid tieħu l-sieħba ta' mħabbtek bħala martek, iva rrid. Lila jgħidilha trid tieħu s-sieħeb ta' mħabbtek bħala żewġek, iva rrid. Ma dik il-kelma li ħirġa mill-qalb mimlija entużjażmu, mimlija ħolm, mimlija tama, mimlija ferħ, biex ma ngħidux il-frifet ta' jum it-tieġ, jekk mhux xi ħass ħażin ukoll, mhux għax tirċievi l-kont qabel. Tissarraf matul il-ħajja. Dik il-kelma ta' mħabba kuljum trid tkun ħajja konkreta, imħabba li wieħed jgħixha. Meta lil Ġwanni jgħidulu x'għandna nagħmlu u jitkellem fuq li taqsam ħajtek. Ejjew nifhmu ftit il-kliem ta' Ġwanni li qed jagħti l-bxara tajba u jippreparana biex nilqgħu lil Ġesu. Min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min ma għandu xejn u min għandu x'jiekol jagħmel l-istess. Sa dawn il-kliem li jitkellmu dwar l-ilbies jitkellmu dwar l-ikel. U ħafna konkreti fil-familja, ħanibdew mill-familja. Aħna meta nkunu ċkejknin, totalment dipendenti mill-ġenituri tagħna li kellu l-ilbies minn fejn noħduhom. Mhux mill-qalb ħanina mimlija mħabba ta' min ġabna fid-dinja jew min qed jieħu ħsiebna. U b'xi mod fil-familja din il-kelma ta' Ġwanni ssib l-ewwel twettiq konkret tagħha. Huwa fil-familja li wieħed jagħmel esperjenza tal-imħabba konkreta li tlibsu u titemu. Imma din l-imħabba tittinfirex fis-soċjetà kollha. U l-familja nisranija tikber fl-imħabba meta tiftaħ il-bieb ta' qalba għal tant nies li għandhom bżonn. Qed niftakar bħalissa fil-barka sabiħa li l-Knisja titlob fuq il-miżżewġin fl-aħħar tal-liturġija tat-tieġ. Meta tfakkarhom li huma jissieħbu fil-ġenna mal-fqar li jkunu għenu matul ħajjithom. Il-barka li il-familja li tibda miż-żwieġ, mit-tieġ u tkompli fi żwieġ, tkun ukoll miftuħa fil-kondiviżjoni f'dak li wieħed jaqsam dak li għandu, mhux biss mal-membri tal-familja, mal-uliet li l-ġenituri jġibu għal-ħajja, imma wkoll mal-ġirien, man-nies ta' triq tagħna, tar-raħal tagħna, tas-soċjetà. Min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn, min għandu x'jiekol jagħmel l-istess. L-Evanġelju tal-lum San Luqa li huwa evanġelju konkret, radikali, eżiġenti, jagħtina wkoll id-dettall dwar il-laqa ta' żewġ kategoriji oħra ta' nies ma' Ġwanni l-Battista, il-pubblikani, dawk li kienu jiġbru t-taxxa u kienu għalhekk mibgħudin minn kulħadd, tradizzjoni għadha sal-lum, u is-soldati
dawk li għandhom il-poter. Il-Pubblikani Ġwanni l-Battista jgħidilhom tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmisskom tieħdu. Hija risposta sempliċi għad-domanda x'għandna nagħmlu li hija l-ġustizzja. Qed jgħidilhom fi kliem ieħor imxu ma' kulħadd bil-ġustizzja. Itolbu daqskemm wieħed għandu jagħti. Għalli sfortunatament fi żmienu mhux iż-żmienu biss min kien jiġbor it-taxxi u jkun ukoll bis-soldati miegħu kien japprofitta ruħu biex jieħu iżjed mid-dovut. Lis-soldati li għandhom l-awtorità mhux biss ċivili imma militari, meta jgħidulu u aħna x'għandna nagħmlu? Jgħidilhom tisirqu lil ħadd bit-theddid jew bil-qerq tagħkom, ikkuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Dan il-kliem għadu attwali. San Ġwan il-Battista, dan l-Evanġelista, dan l-Anġlu tal-Patt il-ġdid li qed iħejji triq għal Ġesu qed jgħidilna il-paċi ta' qalbek tkun jekk inti tkun kuntent b'dak li għandek u ma ssir skjaf tar-reba. Kemm hi ħaġa sabiħa li kulħadd mill-kbir saż-żgħir jikkuntenta bil-paga li jkollu, bil-patt li ta' min iċkejkna l-paga tkun tista' sservi għal-ħajja. Naf diversi familji li qed ikollhom diffikultà biex iwasslu għall-aħħar tax-xahar għax għandhom paga ċkejkna. L-appell tiegħi lis-soċjetà llum hija li naħsbuha tajba din. Li kulħadd għandu jgawdi mill-ġid għax il-ġid huwa barka. Imma jkollna barka ikbar jekk il-ġid jitqassam bil-ġustizzja u naħsbu ukoll f'min u xi ftit batut. Kemm tkun ħaġa sabiħa u jiena naf ħafna familji li jgħinu lil xulxin fil-bżonn. Waħda mill-barkiet li għandna fis-soċjetà tagħna illi meta bniedem ikun f'diffikultà għadu jsib il-wens fil-qraba. Kultant nisma' xi stejjer iweġġawni xi ftit għax donna dil-ħaġa qiegħda tonqos. Imma nixtieq nirrikmanda lil min din il-ħaġa għadu jgħixha. Taf li hemm xi ħadd fil-bżonn li jiġi minnek mla tagħlaq qalbek u laqqas bwieb il-bib ta' qalbek u laqqas butek għalih. Mhux faċli tgħixha, faċli tgħidha, tgħidu li Sinjur faċli tgħidha minn fuq l-ambone biex tgħixha diffiċli. U aħna rridu nagħtu ħilitna biex is-solidarjetà ta' bejnietna tkun tassew u kontinwament konkreta. L-aħħar kelma nislifa mill-Apostlu missierna San Pawl. Il-ħlewwa tagħkom ħajkunu jafuha il-bnedmin kollha. U ngħidilkom storja ċkejkna. Milux fil-bidu ta' Diċembru għammit żewġ adulti minn pajjiż il-bogħod ma nsemmix minn fejn. U għedtilhom intom kif iltqajtu ma' Ġesu? Soċjetà fejn Ġesu mhux daqshekk magħruf. Qaluli sirna nafu grupp ċkejken ta' nsara. U laqtitna il-ħlewwa
u tjubija tal-ħajja tagħhom. U permezz ta' dan il-kuntatt sempliċi ta' kuljum ma' dawn il-familji insara resqu lejn Ġesu. Imbagħad fejn kienu il-pulizija ndunaw li kienu qed jippruvaw jersqu lejn dawn l-insara u arrestawhom u kellhom jaħarbu. U meta ġew f'ambjent ta' libertà vera talbu li jitgħamdu. Imma iltaqgħu ma' Ġesu bil-ħlewwa u bix-xhieda tajba tagħna l-insara. Ara x'responsabbiltà għandna. Aħna llum qed niċċelebraw il-Ġwanni bħala ħabbar tal-bxara tajba. Il-bxara tajba aħna iwasluha dak li qed jgħidilna l-Apostlu missierna. Il-ħlewwa tagħkom ħajkunu jafuha il-bnedmin kollha. Il-mulej orob. Tajdu li maħna ma tgħaddix ġurnata ma jkollniex xi ngħidu tinkwetawx. Bħalma jgħid il-Papa Franġisku, importanti li meta wersqu xi twerżieqa nagħmlu paċi. Il-Papa jgħidilna ma jimpurtax tgergru għal xulxin, kultant anke ġieli qal billi ttir xi tazza basta ma torqtux xulxin, ma jimpurtax. Imma għamlu paċi, għamlu paċi. Il-ħlewwa mhix irħisa, il-ħlewwa mhux iċċedi għal kollox. Il-ħlewwa hija tgħid jekk jogħġbok, tgħid grazzi u tgħid taħfirli. U hekk il-bnedmin kollha jifhmu li l-mulej orob tassew. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħallaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natur waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bledmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu. Mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħad fuq l-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għati l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew inresqu t-talb tagħna l-interċessjoni ta' Sitna Marija u ta' San Ġwan Battista biex il-mulej jagħtina id-don tal-paċi u tal-veru ferħ. Għal-poplu kollu tal-Gżejjer tagħna biex ma jieqaf qatt ifittex u jwettaq ir-rieda tiegħek.
Nitolbu flimkien u rina rida tijak mulej u għajna namluwa. U rina rida tijak mulej u għajna namluwa. Għal daw kolla li inti ħtartom biex ikunu għallima tal-poplu u ma jwassu qatt lilhom infushom iżda dejjem lilek. Urina ir-rida tiegħek mulej u għajna namluha. Għalina l-kol biex b'għajnuna tal-grazzja tiegħek li nexxielna narfu profeti vera minn dawk forozz u qaliqa. Nitolbu Urina ir-rida tiegħek mulej u għajna namluha. Għal dawk li għall-interessi personali qed iwasslu lil ħuthom il-kelma tagħhom infushom minn flok tiegħek biex lilhom ukoll tgħinhom jintmu u jibdew ħajja ġdida. Nitolbu Urina r-rida tiegħek mulej u għajna namluha. Missier qaddis ħenna l dan il-poplu lillum inġabar hawn biex jisma' l-kelma tiegħek u jrodlok ħajr permezz ta' ċelebrazzjoni ewkaristika. Bil-grazzja tiegħek għajnu jitħeġġeġ dejjem aktar fl-istennija ta' ibnek li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li int waqqaft u b'qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennietu bl-akbar ossa
Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u wrieħ meta wasal. U jatina li bil-ferħ nitħejjew għal-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismerdu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħalħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjon. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U meċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mas-saċerdot u d-djakni tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, speċjalment membri mejtin fil-gruppi familji Sara. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatil inna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Omma Alla Marija, ma' San Ġosef, mal-Appost, ma' San Ġwan Battista u l-Qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-biru tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib,
iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
Najdu flimkien it-talba li jen fuq is-santa li qassamnilkom. Talba tal-familja. Mulej, aħna nikkonsagrawlek l-imħabba tagħna lejn xulxin u lejn uliedna. Nitolbuk li s-salta ndejjem f'kull membru tal-familja tagħna u tieqaf magħna f'kull ma nagħmlu ngħidu biex kif aħna maqgħudin flimkien f'din l-art ninġabru l-koll miegħek fid-dar tiegħek tas-sema. Mulej, nitolbuk ukoll għall-familji kollha ta' din il-parroċċja u tad-dinja kollha. Saħħaq l-għaqda fl-imħabba fost il-miżżewġin, iqaf ma' tfal u żgħażagħ. Kun il-qawwa tal-morda, l-għajnuna tal-foqra, il-faraġġ tar-rumul u missier il-bnedmin kollha. Amen. Eċċellenza fissem il-gruppi Familji Nsara nixtieq nirringrazzjak li għal sena oħra mexxejt din iċ-ċelebrazzjoni naf li din hija ċelebrazzjoni qalbek ħafna. Grazzi ħafna li x'nemmenu li anke l-preżenza tiegħek żgur li tgħin ħafna lilna bħala membri fil-gruppi Familji Nsara. Nixtieq ukoll anke nieħu l-okkażjoni biex inħeġġeġ speċjalment intom membri tal-parroċċi anke fuq is-santa li għandkom hemmhekk hemm ukoll anke l-informazzjoni fuq kif intom stess tistgħu tkunu membri wkoll anke tal-gruppi Familji Nsara fil-parroċċi. Forsi tkun ħaġa tajba anke li tistaqsu l-kappilani tagħkom jekk jeżistix dan il-grupp fil-parroċċja, jekk li tkun ħaġa tajba li wieħed jinbeda. Kelma tal-aħħar eċċellenza wkoll fakri f'żewġ appuntamenti li għandek is-sekka Alla jrid f'Jannar, waħda minnhom bl-ewwel sibt ta' Jannar qudiesa għal dawk il-koppji li żewġu din is-sena, u mbagħad fit-19 ta' Jannar qudiesa għall arajjes li se jżewġu fl-2019. Grazzi ħafna mill-ġdid. Jina nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-membri kollha tal-gruppi Familji Nsara u nħeġġiġkom biex fl-għaqda ta' bejnietkom u waqt li tkomplu tiffurmaw ruħkom ħadd pjaċir nara diġà l-iskedi tal-laqat għas-sena d-dieħla ippreżentati f'booklet sabiħ u attraenti u anke bbażati fuq il-kelma tal-Papa li hija kelma dejjem friska u ħajja. Jina inħeġġiġkom ħafna biex tagħmlu appost li oħrajn tkunu intom evanġelisti li tħajru koppji biex jingħaqdu magħkom. Il-mulej magħkom ejjew nitolbu. Nitolbu mulej l-ħnina tiegħek biex f'din il-għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom lilkom li temnu fl-ewwel miġja ta' Kristu u li qegħdin tistennew jerġa' jiġi Alla l-ħanin li jista' kollox idawwalkom bid-dija tal-miġja ta' Ibnu u jimlikom bil-barka tas-sema. Fit-taħbit ta' din il-ħajja jwettaqkom fil-fidi, iferraħkom fit-tama u jqawwikom fl-imħabba. Bħalma tifirħu minn qalbkom bil-miġja tal-feddej tagħna bħala bniedem, hekk tiksbu l-premju tal-ħajja ta' dejjem meta jerġa' jiġi fis-seta tiegħu. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi tal-Kristu.